Malta għandha fost inqas rati ta' persuni li jibatu minn limitazzjonijiet fil-ħajja ta' kuljum minħabba problemi relatati mas-saħħa. Dan qalu rapport maħruġ mill-Uffiċċju tal-Istatistika Ewropej l-Eurostat fejn ikklassifika lil pajjiżna fit-tieni post fost 28 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea. Il-medja Ewropea ta' persuni li qed ibatu minn limitazzjonijiet minħabba problemi ta' saħħa hija dik ta' 18.5% filwaqt li r-rata ta' Malta hija ta' 12.6%, kważi 6% anqas mill-istess medja Ewropea. L-iktar pajjiż li fih ġew irrappurtati limitazzjonijiet relatati mas-saħħa kien il-Portugal bi 33% filwaqt li lanqas pajjiż kien l-Iżvezja bi 12.6%. Ir-rapport żvela wkoll li filwaqt li fil-pajjiżi Ewropej kollha n-nisa rrappurtaw aktar problemi meta mqabbla mal-irġiel, f'Malta is-sitwazzjoni hija bil-kontra, hekk kif ir-rata ta' problemi fost l-irġiel qabżet dik irrappurtata min-nisa 0.4%. Punt ieħor minn dan ir-rapport wera li f'pajjiżna madwar 25% tal-popolazzjoni li għandha l fuq minn 65 sena ibbenefikat minn xi tip ta' servizz tas-saħħa offrut fil-komunità. F'dan il-qasam pajjiżna reġa' ġie klassifikat fost il-pajjiżi tal-quċċata bħall-Olanda, il-Belġju u l-Finlandja. Dan kompla kkonferma l-investiment ta' Gvern Laburista fil-qasam tas-saħħa fejn kull ma jmur dejjem qed ikompli jintroduċi servizzi ġodda fil-komunità għal ġid tal-poplu Malti u Awċi.